Dik ta' Marlin Farrugia 3 filgħodu kienet konferenza tal-aħbarijiet li fakret f'xeni ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Meta suppost kienet qed tirreaġixxi għall-inkjesta Grant, Marlin Farrugia spiċċat tattakka lil kulħadd minn barra lil Simon Busuttil. Saħansitra spiċċat tgħid lill familja tal-Prim Ministru, il-vittma tal-gidba Grant, għandhom jitolbu skuża. Il-familja Muscat għandha titlob apoloġija storika lil dal-pajjiż. Dak qed tgħidu inti. Il-gidba qed tgħidha inti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, Marlin Farrugia qalet li għandha fiduċja fl-inkjesta tal-Maġistrat Aron Buġejja għax tafu trabbit miegħu. Iżda kull meta tkellmet fuq il-konklużjonijiet pruvat titfa' dubji. Min-naħa l-oħra kellha tweġiba ċara u skjetta meta mistoqsija jekk tkunx lesta tisfiduċja lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Definitely I will, yes. I will. The way he acted recently leaves me no choice. So definitely yes, I will. Ġurnalisti preżenti ridu jistaqsu lil Godfrey Farrugia jkunx lest jagħmel l-istess u għalih wieġbet is-Sinjura Farrugia. He will You do can the ask him same. right behind you. He's behind you. He's there, but he will do the same. He will do the same. Mitluba tgħid jekk hemm xi ħsieb li tingħaqad ma' Simon Busuttil jew xi membri tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista, Farrugia li telet minn fuq il-lista tal-istess partit wieġbet hekk. Aħna ħalluhom jafġu, jaraw daqsxejn x'ħaj jiddeċidu bejniethom. Il-Partit Nazzjonalista tħallihom jafġu, iżda l-Busuttil dejjem tkun lesta parir. Kieku jien kont fil-pożizzjoni ta' Simon Busuttil nista' ngħidlek x'nagħmel. Naħseb għasam għalfejn ngħidlek le? Mhux ovvja li inti ma sservix ma kap dawk id-dellijiet fuqu. Mhux ovvja li ma sservix inti ma kap illi huwa l-puder. Skont Farrugia, Adrian Delija qed jgħaddi lin-nazzjonalisti minn trauma. Dawk li n-nazzjonalisti illi raw li l-kap tagħhom Adrian Delija ikeċċilhom lil dak li għadhom fitilu kienu qed jaqbżu qudiemu. Tiddi trauma nazzjonali. U fil-waqt li kien għaddej dan kollu, il-borma kienet fuq in-nar. Peress li Marlin Farrugia damet ftit mhux ħażin tuħu gost tisma' lilha nnifisha titkellem, bdiet tinxtam riħa suspettuża u hawn daħal Godfrey. Eda, Godfrey qed jinħaraq l-ikel. Eda open għall-iskrutinju. Hu paċenzja naqra, hu paċenzja. Għax qed inxommu. Mela, jien sajjart u tutlaqna lem. U ġejna nagħmlu konferenza stampa. Għax biex ngħidilkom ukoll illum għandi l-berri fis-sjaġġen it-tfal jieklu għalhekk ma nsajrux ma jsibu xejn.